Il-bidla fil-klima u l-effetti tagħha huma fuq l-aġenda tal-Prim Ministru Robert Abela li kompla bl-impenji tiegħu brabta mal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York. F'diskussjoni bis-sem ta' numru ta' pajjiżi, il-Prim Ministru Malti tkellem dwar l-importanza li Malta qed tagħti lil dan is-suġġett. Dan mhux biss bl-inizjattivi meħuda fuq bażi nazzjonali imma wkoll bis-sem ta' Malta fil-fora internazzjonali, tant li s-suġġett tal-implikazzjoni fiż-żieda tal-livelli tal-baħar ittella fuq l-aġenda tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda mill-Presidenza Maltija. Dr. Abela spjega kif Malta se tibqa' vuċi għal dawk l-istati li huma l-aktar milquta mit-teddida taż-żieda fil-livelli tal-ilma. Il-Prim Ministru tkellem dwar is-sovranità tal-pajjiżi medda minn dan il-fenomenu u kif wieħed irid jassigura li din is-sovranità tkun imħarsa flimkien mal-identità kulturali u storika. F'kummenti li ta' wara dan l-avveniment, il-Prim Ministru qal li Malta se tkompli tieħu inizjattivi b'saħħithom u innovattivi. Meta tniedi inizjattivi bħal dawn kemm gżejjer żgħar pajjiżi żgħar jistgħu jieħdu miżuri li huma ta' bilħaq b'saħħithom li jagħmlu differenza kbira meta qed nittrattaw tema li hija tant importanti mhux biss illum imma fis-snin li ġejjin ukoll dan is-suġġett nemmen li se jibqa' wieħed tematiku rajna diġà x'inhuma l-effetti tal-bidla fil-klima u li jekk mhux se nkunu qegħdin naġixxu bis-serjetà kemm jistgħu jkunu problematiċi l-effetti li tħalli magħha l-bidla fil-klima. Intant il-Prim Ministru Robert Abela kompla bl-impenji tiegħu fin New York u aktar kmieni iltaqa' mal-Prim Ministru tal-Ġorġa Irakli Garibashvili fejn ġew diskussi diversi temi ta' interess għaż-żewġ pajjiżi. Laqgħa bilaterali oħra saret ma' Xavier Esposito Zamora, il-Prim Ministru tal-Andorra. Fiż-żewġ laqgħat bilaterali kienu diskussi r-relazzjonijiet ta' Malta ma' dawn il-pajjiżi, l-Unjoni Ewropea, il-konflitti li għaddejjin bħalissa fid-dinja internazzjonali anke fid-dawl tal-irwol ta' Malta bħala membru fuq il-Kunsill tas-Sigurtà. Il-Prim Ministru attenda wkoll esibizzjoni fotografika iffokata fuq il-qerda tal-wirt kulturali li ġew magħhom ċertu konflitti fil-preżenza tal-Prim Ministru tal-Albanija Edi Rama, tal-President tal-Portugal Marcelo Rebelo de Sousa u mart il-President tal-Ukrajna Olena Zelenska.